Il-problemi kbar li nħolqu fl-ambjent huma kawża tal-mod kif ġew mqassma d-dikasteri mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Bosta ministeri oħra qed jaqsu l-ħidma tal-Ministeru tal-Ambjent. Il-Viċ Kap għall-affarijiet tal-Partit, David Aġus, fuq il-programm dis-sett tal-erba' filgħaxija spjega li l-Ministru tal-Ambjent ħalla waħdu mingħajr riżorsi meta Minister bħal tal-Infrastruttura ta' Ian Borg għandu ħafna riżorsi vvotati għalih u li qed jintużaw għaskapitu tal-ambjent. Il-Ministru Ian Borg iżommulu fit-traffiku, il-Prim Ministru qed iżommulu billi ma jtieħx flus, il-Prim Ministru qed jgħidu sma' fil-budget ngħidlek biex tagħmel park, geopark, u mbagħad ma jistax iseħħ. Is-saħħa kbira li għandu Ian Borg tidher ċar bl-aġenziji u awtoritajiet li għandu taħtu. Tu l-istess Ministru li ħajkollok, Jose Herrera ma jista' jagħmel xejn, għax mhux hu l-Ministru. Jiġifieri inti għandek Ministru b'saħħtu Super Minister Ian Borg għandu l-Lands, għandu l-Planning Authority, għandu t-toroq kollha ta' pajjiżna, jgħaddi bla doġġ biex mifruħa jgħaddi minn fuq in-nies u minn fuq il-bdiewa tagħna u r-raħħala tagħna f'ħattart pereżempju Central Link. Mbagħad għandek il-Ministru Jose Herrera irid jħossib l-ambjent miskin. David Aġus innota li hu evidenti li wara 7 snin ta' gvern laburista dan qiegħed jagħti priorità lil kollox għajr l-ambjent u elenka kif it-tqaċċir tas-siġar, it-twessiħ tat-toroq ġorraba, il-kostruzzjoni bla rażan u żieda allarmanti tal-karozzi fit-toroq saru l-prijoritajiet ta' kuljum ta' dan il-gvern għad-detriment tal-ġenerazzjonijiet tal-lum u ta' għada. Xhieda ta' dan huwa l-iżvilupp approvat fuq art ODZ fil-qala Għawdex u twessiħ illegali ta' triq fuq Irda. Fakkar kif il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni qed iressaq minn issa l-proposti tiegħu favur l-ambjent permezz tal-pre-budget document li l-Gvern qiegħed jinjora l-kollox biex jeqret l-ambjent. Kienet mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li waslet biex ġiet iddikjarata stat ta' emerġenza tal-klima. Id-differenza f'pajjiżna jagħmilha billi konna numru ta' miżuri kif aħna għadna anki f'din il-mozzjoni li l-Gvern irid jieħu fil-qasam tat traffiku, fil-qasam tal-arja nadifa. Fl-istessin jirrikonoxxi kif il-Gvern b'daru mal-ħajt qed ikollu jdur għal proposti tal-Partit Nazzjonalista bħal mezzi ta' trasport alternattiv fosthom l-użu tal-metro li sa sente ilu kien jirredikola għaliex l-istrateġija eżistenti ta' żieda ta' 30 karozza kuljum qed issakkar il-pajjiż kollu.